Illum nagħmlu l-festa ta' San Edwardu Konfessur. Edwardu twieled fl-1003. Huwa kien imsejjaħ Edwardu l-Konfessur biex jiddistingwi lilu minn re ieħor tal-Ingilterra, Edwardu l-Martri. Edwardu kien liben tar-re Etrald l-ewwel meqjum mhux lest. Dan ma jfissirx li kien lest iżda pjuttost li kien rasu wiebsa. Edwardu u ommu sabu kien fin-Normandija. Wara li miet missieru laħaq re tal-Ingilterra fl-1042. Opinjonijiet dwar is-suċċessi tiegħu bħala re jvarjaw. Xi storiċi jikkonsidraw bħala re dgħajjef u indeċiż u jgħidu li r-renju tiegħu witta t-triq għal ġlieda Normanna. Oħrajn jgħidu li l-prudenza tiegħu ta' lill-Ingilterra aktar minn 20 sena ta' paċi u prosperità, diligenti fil-qima pubblika u privata tiegħu kif ukoll ġeneruż mal-foqra. Waqt l-eżilju huwa kien wiegħed li jagħmel pellegrinaġġ lejn Ruma. Madankollu l-kunsill tiegħu qal li ma kienx jaqbillu li jkun barra mill-pajjiż. Għaldaqstant huwa qatta l-flus tal-pellegrinaġġ tiegħu fuq il-ħelsien tal-foqra u l-bini tal-Westminster Abbey. Huwa miet fil-5 ta' Jannar 1066. Billi ma kellu l-ebda wild wara mewtu, it-tron ħallih lil hu l-mara tiegħu, Harold. Edwardu mhuwiex infakkar fil-jum tal-mewt tiegħu, iżda fl-anniversarju meta mexxew il-katavru tiegħu għal qabar ġdid.